Niltaqgħu ma' Monika u Vince ftit jiem wara l-festa ta' San Valentino. Inwedek li sakemm Alla jtin il-ħajja lejjin ma nabbandunakx. Lesta nibqa' nieħu ħsiebek basta kuntent narak. Meta ltaqgħu, Monika kienet għandha biss 13-il sena. Kemm ħarisna naqal xuxin dikinhar, u mbagħad ġimgħa wara mort jien ma ġixu, il-ġimgħa ta' wara ġiju ma mort jien, u mbagħad il-ġimgħa ta' wara, u mbagħad jiġifieri bdejna. Bdew joħorġu flimkien, imma mhux waħedhom. U bix-chaperons jiġru ma saqajna, ma kienx tgħallilna noħorġu waħedna. Ma mat-tielet ħarġa flimkien, Monika u Vince jirnexxielhom jitbewsu. U jien mort quddiem il-mera, għax billi qatt ġifieri ma biss il-ħadd. Kont naħseb jew toħroġ pregnant dak iż-żmien ma bdejt nibża, bdejt inħares lejn il-mera, ħannara baqa' lix-xiteba tara il-mami jew hekk. F'Settembru, Monika u Vince siegħu 50 sena miż-żewġin. Iżjed ma mmorru iżjed nqabbul xulxin. Jien naħseb meta jkun hemm il-mart iżjed. Għax barra li tħobb trid hemm qisu dik is-simpatija għal dak li jkun, fimt? Ma' Monika u Vince iltqajna fid-dar għall-anzjani taż-Żejtun. Monika marret tgħix hemm biex tibqa' ħdejn Vince, biex tibqa' tgħinu. Għax Vince ibati mid-dimensja. 61 kellu. Spiċċa mix-xogħol, taħt 3 strokes u nixfulu nofs is-sersa moħħu. Biex Vince ikun jaf x'inhi l-ġurnata, Monika għamlitlu dan il-kalendarju. U Vince kull filgħodu malli jqum jibdel il-ġurnata. Fuq kull kexxun Monika għamlet tabelli biex Vince ikun jaf fejn qegħdin ħwejjiġhom. Fil-kamera biex Vince jibqa' jaraf lill-uliedu u lin-neputijiet, Monika waħlitlu r-ritratti tagħhom fejn jarahom il-ħin kollu. Ħubbhom it-tfal. Ma l-tfal ma tfal tiegħi? Jiġġennan. Il-ħin kollu, it-tfal ġejjin. Illum, l-ikbar biża ta' Monika ili jiġrila xi ħaġa hi. U bekk ma tkunx tista' tkompli tieħu ħsieb lill-maħbub tagħha Vince. Il-bambin qedtlu, please, ħalli mmut waraħin biex inkun nista' nibqa' nieħu ħsiebu sal-aħħar. Għax jekk inħallah warajja, biża' kbira għandi.